Kien soddisfazzjon għalina bħala ġew okkażjoni li tara li l-ħidma tagħna kontra l-erda tal-prekarjat kienet qed tagħfrott. Fil-fatt kienet il-Malta kienet ikklassifikata mill-istatistika tal-Unjoni Ewropea bħala l-ħames inqas pajjiż li kellu ħaddiema fuq kuntratti ta' inqas minn 3 xhur. Allura tagħti soddisfazzjon, tħoss ċertu sentiment ta' dieqa wkoll minħabba dik il-ħidma kollha li din nagħmlu u jien dejjem immindu l-ħaq dejjem lill-erda tal-prekarjat kien proċess ieħor ma' mhux destinazzjoni għax dejjem tittibqa' taġġorna l-affarijiet, però kienet jagħtu l-frott. Kienet jagħtu l-frott għall-fatt li anke mill-istess statistika kienet toħroġ ċara li kienet il-ħames inqas pajjiż Malta. Illum il-ġurnata għandna ġlidiet oħrajn, ġlidiet li qegħdin naraw li nsalvaw kull inkwamp jekk. Però fija s-sitwazzjoni kollha dejjem tittara il-ħidma li kienet qed tagħmel ġew okkażjoni il-proposti li konna ressaqna lill-Gvern biex imbagħad hu jimplementa fliġijiet u miżuri kontra l-prekarjat. U llum fl-istess sitwazzjoni ġew okkażjoni qed ressaq diversi proposti fil-fatt din il-ġimgħa kellna laqgħa mal-Onorevoli Silvio Schembri biex nagħtu l-veduti tagħna post-COVID dwar se jiġru ma jiġrix u x'qegħdin naraw il-ħsibijiet tagħna x'kien tiftaħ biex l-ekonomija li stimulu li jkun hemm tal-ekonomija. Tit il-Gvern u tit l-employers li kontinwament matul il-ġurnata kważi kważi mit-tnej sal-ħadd qegħdin naħdmu biex naraw li nsalvaw l-impjiegi kollha u naraw li flimkien naħdmu biex il-postijiet tax-xogħol jibqgħu eżistenti. U dak huwa s-saħħa ta' dialogu soċjali f'Malta, dak huwa s-saħħa ta' ġew okkażjoni. Fil-fatt jien f'waħda mill-intervisti li għamilt mal-Gazzetta kienet li din il-kriżi ħad toħroġ il-kobor tal-ġew okkażjoni. Fil-fatt fil-postijiet tax-xogħol tagħna hemm ħidma għaddejja kontinwa bis-saħħa tas-segretarju u l-amministrazzjoni kull ħafdaqa biex naraw li l-impatt jiġi mitigat, li l-impatt jinġar minn kulħadd u li kulħadd iġorr il-parti tiegħu biex insalvaw l-impjiegi. Aħna bħala trade union lan l-ewwel lan tagħna huwa ninsalvaw l-impjiegi. It-tieni għan tagħna naraw li l-peace jinqasam fuq kulħadd. Li l-impjegat jagħmel il-biċċa tiegħu, li l-employer jagħmel il-biċċa tiegħu, li t-mexxija tagħmel il-biċċa tiegħu, però rridu nkunu kollha flimkien. Jekk waħda minn dawn it-tliet saqaj ħadd falli, mela allura l-post tax-xogħol jaqalek. Fl-istess qegħdin nitkellmu bid-dialogu soċjali mal-Ministeri, fil-fatt għandna anke pjanat il-laqgħat il-ġimgħa d-dieħla, biex aħna nagħtu l-veduti tagħna u naraw is-sitwazzjoni reali ta' x'qed jiġri u kif tista' tiġi indirizzata. Fl-istess diskussjoni mal-Gvern. Nisperaw li meta terġa' mbagħad tqum terġa' s-sitwazzjoni u l-ekonomija terġa' tibda tikber, naraw li dik il-ġlieda kontra l-prekarjat nerġa' nibdewha biex il-ġlidiet li konna din nagħmlu għal ħlas ugwali għal xogħol tal-istess valur nerġa' nqajmu u nibqgħu għaddejjem fuqha.